Ta' kull sena fit-tieni ħadd tar-Randan il-Knisja tfakkarna fl-esperjenza ta' trasfigurazzjoni ta' Ġesu. Ġesu jieħu 3 dixxipli miegħu, il-Pietru, il-Ġagbu u lil-Ġwanni, u fuq il-muntanja qaddisa, tradizzjoni tgħidilna li għall-muntanja Tabor, jiġi trasfigurat, jitbiddel qudiemu, jieħu fih innifsu is-sebħ tal-glorja tiegħu. Miegħu jidhru Mosè u Elija. Fil-rakkont skont il-Vanġelu ta' San Mark li qegħdin insegwu din is-sena fil-qari tal-ħdud u anke f'dan il-ħadd tar-Randan, insibu dak li jgħid il-missier u jħares lejn ibnu fil-misteru u l-esperjenza tat trasfigurazzjoni. Ġiet sħaba u għattithom, u minn ġo sħaba instema' leħen jgħid dan u ibni l-Aziz, isimgħu lilu. Jekk fil-misteru tal-Mamudija tal-Mulej Ġesu fil-Ġordan, il-Mulej isemma leħnu biex jgħid li Ġesu ta' Nażaret huwa ibnu l-Aziz li fih sieb il-għaxqa tiegħu, fil-misteru fl-esperjenza tat trasfigurazzjoni għandna dan il-kliem u din l-istedina partikolari ħafna. Mhuwiex biss il-għaxqa tal-missier, mhuwiex biss liben il-Aziz tiegħu, imma l-missier fuq Ġesu ta' Nażaret jgħidilna isimgħu lilu. Hija tradizzjoni qaddisa li fil-ġranet tar-Randan aħna jkollna l-opportunità nisemgħu il-kelma ta' Alla, nixtarruha, nimmeditaw fuqha, napplikawha għal ħajjitna. Aħna u nisemgħu il-leħen ta' Ġesu. X'inħossuh jgħidilna fil-qalb tagħna. Żgur huwa kliem ta' kuraġġ, żgur huwa kliem ta' faraġġ, huwa kliem li itenni fil-qalb tagħna l-eku tal-aħbar it-tajba. Alla iħobbok, Alla huwa miegħek, Alla isalvak. Kemm tkun ħaġa sabiħa li anke llum f'dan il-ħadd iddedikat lit trasfigurazzjoni aħna nisimgħu leħen il-missier, dan u ibni l-Aziz, isimgħu lilu.